Jeħtieġ li l-Unjoni Ewropea tkun aktar konkreta fl-għajnuna li toffri lil Malta fejn tidħol l-immigrazzjoni irregolari. Il-Prim Ministru Joseph Muscat stqar dan waqt li żar l-Uffiċċju tal-Ażil tal-Unjoni Ewropea f'pajjiżna fejn iltaqa' mad-Direttur Robert Visser. Joseph Muscat stqar li Malta mhux se tikkontenta b'soluzzjonijiet temporani. Il-fatt li Malta qed tastjeni dwar numru ta' kwistjonijiet fejn tidħol l-immigrazzjoni jibgħat messaġġ ċar. Dak li l-pajjiż mhux se jieqaf jinnegozja biex l-għajnuna mill-Unjoni Ewropea tkun aktar konkreta. F'każ li jkun jeħtieġ Malta lesta tuża il-vito. Il-Prim Ministru stqar li waqt iż-żjara tiegħu fi Tripli nhar il-Ħadd li għadda, l-awtoritajiet Libjani esprimew tħassib serju dwar l-immigrazzjoni irregolari fin-nofsinhar tal-pajjiż u appellaw għall-għajnuna finanzjarja. Barra minn hekk teħtieġ tiġi indirizzata l-kriżi fis-Sirja li ma' kriżi jaf ikollha riperkussjonijiet kbar fuq il-pajjiżi tal-madwar, fosthom Malta. Il-Prim Ministru kien koerenti ma' dak li sostna fil-kampanja elettorali u reġa' tenna li hu favur il-pushback policy, diment li dawk li jintbagħtu lura ma jkunux f'periklu. Il-Gvern u l-Uffiċċju tal-Ażil tal-Unjoni Ewropea ddiskutew ir-riżultati tar-rapport dwar persuni rilokati f'postijiet madwar l-Unjoni Ewropea minn Malta. Ir-rapport jikkonkludi li għalkemm l-Istati membri fl-Unjoni Ewropea jqisu tqassim ta' immigranti madwar l-Ewropa bħala turija ta' solidarjetà, bosta pajjiżi membri ma qablux bejniethom dwar kwistjonijiet ta' prattiċità. Robert Visser irringrazzja lill Prim Ministru tal-appoġġ li l-Gvern Malti provda lill-Uffiċċju tal-Ażil tal-Unjoni Ewropea. Stqar li l-Uffiċċju jinsab lest li jkompli jappoġġja s-sistema tal-Ażil f'Malta u flimkien mal-Gvern Malti qed jesplora diversi modi ta' kif tista' tiżdied il-kooperazzjoni.